Il-miliet iġib miegħu atmosfera ta' ferħ u tradizzjoni, hekk kif kulħadd jinġabar biex jiċċelebra flimkien. L-għanijiet tal-miliet jibqgħu wieħed mill-elementi maħbuba kemm it-tfal u anki mill-kbar. Għal sen oħra se jittella l-ispettaklu tal-miliet Carols in Concert f'Dar il-Mediterran għall-konferenzi fil-Belt Valletta fit-13 u fl-14 ta' Diċembru li jiġbor fih l-ispirtu festiv furja mużikali li taqqat ġenerazzjonijiet differenti. Dan il-kunċert imtella minn Center Stage Malta taħt il-patroċinju ta' President Miriam Spiteri de Bono se jinkludi kor mamul minn tfal u adulti, akkumpanjati minn orkestra taħt direzzjoni tal-Maestro Joe Brown, si joffri taħlita ta' għanijiet klassiċi u kanzunetti moderni li joqtu lill-udjenza ta' kull età. Kruto għan juża l-tim ta' produzzjoni waqt l-aħħar preparamenti tagħhom fejn tkellem ma' Tiziana Kallejja, id-direttriċi tal-kunċert. Il-messaġġ li aħna qed iwasslu huwa ta' tfulitna. Ta' meta konna żgħar, ftit nostalġija, forsi xi kanzunetti carols li għallulna naqra l-ħsieb ukoll. Dak li jkun forsi qiegħed bil-qiegħda fejn il-familjari tiegħu u jħoss dik il-ġabra li kultant ma tantx nagħtu kasa. Din is-sena il-kunċert se jsir bris il-Fondazzjoni Malta Community Chess Fund.